fejrajna nies, bosta nies ifiqu u bosta nies il-mulej missom u l-mulej tkellem bil-kelma profetika tiegħu. Però kulħadd ipoġġi bil-qiegħda ma jagħmel ħadd, kulħadd jisma'. Mela, ħankellimkom kameras ħaninżilha. Inżlu miegħi. Ħanejdilkom affarijiet żgħar, issa dawk kollha li tisimgħu fuq YouTube u Facebook jekk tridu ikla tajba hija għada filgħodu. Imma ħalli naraw fejn ħajmexxina l-Ispiritu Santu. Kulħadd jitlob għalija jgħidlu Spiritu Santu, bierek il-pastor, tkellem minn fom il-pastor. F'isem Ġesu. Illum hija Pentekoste. Kulħadd jaf li hija Pentekoste llum? Bej il-lejla u għada hija Pentekoste. Ngħidlekkom bej il-lejla u għada raġuni li il-kalendarju ludi ma jibdix f'nofs il-lejl imma jibda fis-sitta ta' filgħaxija bej wieħed u ieħor mażul ix-xemx. Però illum ma tantx għandi bżonn xi nżid speċjalment għalikom li qegħdin hawn għax illum rajtu, missejtu, smajtu b'mod tanġibli. Amen? Ġifieri qed tifhem rajtu il-manifestazzjoni tal-Ispiritu Santu. Irridkom timmaġinaw meta bdiet Pentekoste vera. Number 1, mill-lat ta' festi, Pentekoste hija waħda mill-festi tal-Lut. Okay, waħda mis-seba' festi li jgħidulhom il-ħinijiet li Alla kien jiltaqa' mal-poplu tiegħu u kienet il-festa li kienet tiġi wara 50 jum wara il-Passover. Light, dak li jgħidulu light. Kull festa għandha sinifikat. U l-festa ta' Pentekoste għandha sinifikat importanti. Illum il-ġurnata għal dawk kollu li taraw permezz ta' YouTube u Facebook u forsi televiżjoni, ħafna l-insara kollha tad-dinja jinċelebraw Pentekoste. Però l-insara mhux kollha tad-dinja jesperjenzaw Pentekoste. Pentekoste mhux xi festa li timmarka fuq il-kalendarju. Pentekoste hija esperjenza ħajja ta' invażjoni ta' Alla ħaj irrevelat fl-Ispiritu Santu mirakli fejqan, eġubijiet u xita ta' doni tal-Ispiritu Santu. Li jagħmlu l-unika ħaġa li tagħmel il-Knisja ħajja. Irrid niċċallenġa b'imħabba u tiġi għamilta fuq il-programm ta' ħbejtek. Hawn minnkom rajtu il-programm ta' ħbejtek il-biera jew llum dal-għodu? Rajtu? Jekk ma rajtuhx please arawh. Għada fil-għodu jew għada fil-għaxija u mhux probabli nerġa' ħallih joħroġ it-tnejn. Imma issa naraw. Illum jiena il-kelma Pentekoste ma tallimtix meta twilet miġdid fl-ewwel ta' Ġunju tal-1995. Pentekoste jiena tlajt nitgħallem fuqha minn mindu kont żgħir. Kemm minnkom ġieli smajtu Pentekoste? Imma ġieli esperjenzajtu xi ħaġa f'Pentekoste? Qabel ma ġejtu River of Love? Jew mortu xi post simili ta' River of Love? Le. Għax ħafna il-Pentekoste hija biss festa tittikkja fuq il-kalendarju u kulħadd jerġa' lura lejn daru u daqshekk kieku qatt ma ġara xejn. Allura bosta Kristjani madwar id-dinja waqt li jgħidu li jemmnu f'Pentekoste għadhom qatt ma esperjenzaw Pentekoste. Pentekoste hija dak li tagħmel il-Knisja sopranaturali. Jekk ma hemmx Pentekoste u aħna fid-dinja għandna Kattolċi, Protestanti, Ortodossi, Luterani, Pentekostali, Karizmatiċi, Neokatekumenali, għandek Luterani, Anglikani, daw kollha jemmnu fl-istess Bibja u fl-istess Ġesu. Battisti. Tifhem, daw kollha jemmnu fl-istess Bibja
u fl-istess Ġesu. Imma l-biċċa kbira tagħhom assoluta qatt ma esperjenzaw Pentekoste. U għalhekk id-dinja tinsab fil-problemi li tinsab. Nista' nsejjaħ ukoll il-Jehovah's Witnesses, ix-xhieda ta' Jehovah's. Bla qatra qawwa tal-Ispiritu Santu. Xi wħud minn daw in-nies f'daw il-ċrik li semmejt hekk imsejħa msara, l-Ispiritu Santu ikeċċuh il-barra. Iniktuh. Xi wħud jazzardaw jgħidu li l-opri tal-Ispiritu Santu ġej mix-xitan. Oh yeah, żgur li ma' mija serja infatti. Qed tifhmu aħwa? U meta tiġri hekk, il-Knisja u l-poplu jibqa' mejjed. Il-fejqan u l-mirakli ma jesperjenzawhomx. Nies li huma hekk imsejħa msara għalkemm jgħidu li aħna nemmnu f'Ġesu jew falla jew fl-Ispiritu Santu, però qatt ma esperjenzawx. Isma' Ġesu ma ġiex biex inti jkollok reliġjon jew biex jistabbilixxi xi reliġjon ġdida. Ġesu meta ġab saltna. Qed tifhmu? Saltna. Dominju. L-ewwel u bħala sultan u s-sultan qatt ma jivvjaġġa waħdu. Is-sultan dejjem iġib miegħu is-saltna. U s-sultan jiġi bil-qawwa. Moħħkom hawn. Is-sultan mhux bħal Prim Ministru jew bħal President għax dik hija demokrazija. Is-sultan ma jiġix biex jargumenta u jipprova jagħmel xi qbil. Is-sultan jiġi biex jirrenja. Isaltan u jiddomina. Ma madwar id-dinja għandna bosta insara forsi well-meaning imma omja. Ma jafux. Li jridu jagħmlu ħbieb mad-dinja. Jridu jaċevolaw id-dinja. Jridu jagħmlu xi tip ta' patti mad-dinja. U dawk huma l-insara li ħajġu maħkuma mill-Antikrist. Għal dawk li intom moħħkom hawn. Dawk li intom illum għamilt quote jiena. Tgħidlek. You have to want to understand if you first want to understand, if you're going to understand. Trid tifhem biex tifhem. Trid tifhem biex tifhem. Ġifieri jekk inti mal-ewwel talaq widnejk u talaq qalbek m'intix ħatifhem, infatti m'intix denju tal-verità. Għax il-verità hija tiġi biss għal min iffittxa. Intom tfittex u ssib. Mela min ma sabx u għadu makus għax mhux qed ifittex għax kuntent. Amen? U madwar id-dinja bħalissa ħajntaqgħu eluf miljuni kbar ta' Kristjani f'knejjes diversi. U maġġoranza assoluta minnhom mhux ħajsperjenzaw qatra Pentekoste. U morda ħajibqgħu, oppressati ħajibqgħu biex xitan jiġu u biex xitan jerġgħu lura lejn darhom. Dik hija r-realtà ta' anka maġġoranza ta' nsara f'Malta. Ma jfissirx għax huma nies ta' xitan, imma x'hemm nuqqas tarfin, hemm nuqqas ta' ġuħ. Għaliex, sejna mhux ngħidilkom jiena l-eżempju, imma għaliex inti tara nies li ċertu li Alla jużhom u jkunu kibru u ċertu nies le, jiddependi bil-ġuħ. Kemm għandek ġuħ? Kemm għandek ġuħ għall-verità? U jekk inti trid tikber, ma tistax tikber mingħajr ġuħ. U ma tistax tgħid jien issa naf biżżejjed jew wasalt. Jien inni f'din il-mixja 27 sena. Qatt ma ħarist lura. Qatt ma ħadd break.
Għamil żbalji, imma dejjem bqejt mexi l-qudiem. U jekk għamil żball nipprova nitgħallem minnu. Imma Pentekoste hija mamudija. Mamudija. U it-talba tiegħi u x-xewqa tal-mulejn nemmen, u naħseb ta' ħafna minnkom, hija li Alla jammet il-Malta bl-Ispirtu Santu ta' Pentekoste. Għax jekk intom isimgħuni aħwa, kemm kunu onesti, illum kemm minnkom ħassejtu l-qawwa tal-Alla hawnhekk preżenti. Holiday. Il-maġġoranza tgħidu għadi, kollha kemm minnkom kważi. Sewa bit-tifħir il-qima lil mulej u mbagħad rajna l-Ispirtu Santu jopera. Immaġina li dak kollu jiġi fuq Malta. Immaġina dak li rajna f'din is-sala jiġi fuq pajjiż. Mbagħad ma jibħawx jidħlu dawn il-liġijiet perverżi. Mbagħad il-korruzzjoni ma tkomplix isseħ. Mbagħad il-grid u l-kilba u l-ġuħ ma jibqgħux ta'. U dak għal dak ġie Ġesu. Ġesu ma ġiex biss biex inti tmur il-ġenna. Ġesu ġi biex il-ġenna tinvadilek ħajtek u tinvadi dal-pajjiż. Imma sfortunatament mhux talli moħħkom hawn. Mhux talli għandna ħafna mill-Knisja u mhux qed nipprova nkun biex qed ngħidlek biex noffendi, imma qed ngħid il-verità. Biex għal min għandu widni hu l-ġuħ jisma' u jsib fejn jista' jisma'. Sa min ma jridx jisma', ibiddel iċ-channel u jisma'. Muru qed tara l-Mickey Mouse. Amen? Jew Tom and Jerry. Però tidejlkom xi ħaġa anka forsi qar minn hekk. Tidejlkom? Mhux tal l-Knisja b'mod ġenerali hija mejta m'għandha l-ebda qatra qawwa tal-Ispirtu Santu. Tidejlek nemmen li f'ħafna knejjes id-demonju jirrenja. ċandu xaqsam issa dak li tgħid. Mhux talli l-Knisja b'mod ġenerali u ħanitkellem ċartri, kemm inkom tiduni nkellem ċar. Il-Knisja Kattolika b'mod ġenerali mejta bil-mexxejja tagħha b'kollox. Issa, ma jfissirx li hemm xi ftit minnhom li jixxenqu biex jaraw dak li inti tara kull ġimgħa hawnhekk. Imma ma ftit ħdej il-maġġoranza. Knisja Protestanta l-istess. Il-Knisja Ortodossa l-istess. Parti kbira mill-Knisja Evanġelika l-istess. Knisja Anglikana l-istess. Allura intom ta' River of Love speċjali. River of Love speċjali mhux għax aħna aktar Alla jħobbna aktar milli jħobb lilek, Alla jħobb il-kulħadd. Imma hawnhekk jiġi poplu li għandu l-ġuħ għall-verità akkosta kollox anke li jiġi intrifislu il-kallijiet. That's it, as simple as that. Għaliex fejn jidħol Ġesu, brother, thank you. Ma joqgħod ħadd, la joqgħod il-partit, la toqgħod in-nanna, la toqgħod il-mama, la joqgħod il-reliġjon. Fejn jidħol Ġesu, la jidħol il-Papa, la jidħol l-Isqof, la jidħol il-Patri u s-Soru, u laqqas jidħol il-Pastor. Ma tmurx taħsbu li jien għandi xi privileġġi iktar minn ħadd ieħor. Inħobbuhom kollha, ma fejn jidħol Ġesu ma jidħol ħadd. Dik id-differenza. Dik id-differenza. Għalhekk Malta m'hawnx rokna li River of Love ma nvadidix. U l-kbir għadu ġej.
Dik hija Pentekoste. Dik hija vera Pentekoste. X'meta tara Pentekoste u ħanaqrawha flimkien. Tara kif pajjiż poplu bdew 120 ruħ. U mbagħad f'ħakkatajn ftit sigħat lura wara 3000. Ftit sigħat wara 5000. Ftit sigħat wara qed jgħidu daw invadu pajjiż ħieħ. Ħajkun jingħadu fuqna River of Love ħajjgħidu fuqna. Tgħidli għax niġi u nwaqqawlkom il-binja. Illa llu jekk tagħmlu hekk, praise the Lord. Apparti nerġgħu ntellgħu akbar u tħallas għalija int. Parti minn hekk għadek ma tafx lilna kif tollina. Għax kull fejn tiġi l-persekuzzjoni, il-Knisja dejjem tikber iktar. Jekk inti trid il-Kristjani ma jikbrux, tmissomx. Il-moment li tmissom Alla jgħidlek ma laħna med-doppju. Qed nagħtikom tip għal dawk li intom msikin. Imma tantum kom msikin xorta bil-kontra tagħmlu u twettqu l-kelma tal-mulej. Ftilu jiena għamilt kwawt oħra. Jiena ma id-dlam ma jbeżżanix. Li beżżani, mhux beżżani fil-versenza għax nibża, mhux li id-dlam jintimidani, mhux id-dlam midejjaqni, li dejjaqni id-dawl li waqaf jiddi. Id-dlam huwa opportunità biex inti tiddi fih. Meta tara d-dlam tgergix għad-dlam, tgergix għad-dlam. Id-dlam huwa opportunità għalik biex tiddi fih. Amen, tgergix għax tara ħafna dnub u tara ħafna ħażen. Praise God. Opportunità biex tiddi jint. Taf xi nikkitni? Meta ġaħat jiġi jgħidli jiena Kristjan u jagħmel eżatt bħad-dinja. Bieret. Għalhekk Kristu qal nobs ok għax lajn tla taħraq u laqqas kiesaħ bieret. Jalla l-mulej anka mill-lejla 17 sena anniversarju ta' River of Love. Hija mitkom bin-nar tal-Ispirtu Santu. U tmorru tqabdu Malta għawdex bin-nar tal-Ispirtu Santu. Halleluja. Ħajkun hekk f'isem Ġesu. Amen. Mhux biġliet, bimħabba u bil-verità. Ħobbu lil kulħadd, imma tħobb qatt dak li jobgħod Alla. Inti tifhmu differenza? Ħobbu lil kulħadd, imma tħobb qatt dak li jobgħod Alla. Jiena nħobb ngħid hekk, Alla jħobb lil kulħadd, imma Alla ma jħobbx kollox. Mela dak li joffendi lil Alla għandu joffendi lilek. Għax l-Ispirtu tal-Alla jammar fik. Amen? Fil-ktib ta' Pentekoste, ħanaqraw di biss, għax għandi, mux ħanamlu bikollu dal-messagġu. Morru fl-Atti tal-Apostli wieħed. Atti wieħed. Atti wieħed, morru. Ħan itkellem just ftit minuti oħra. Morru Atti wieħed. Għal dawk li intom qed issegwu bħalissa, inħaġġiġkom tiftakru li Ġesu fi Ġwanni 14, Ġwanni 15-16, wedna l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu mhuwiex ħamema bajda jisimha Ġiġi. U l-Ispirtu Santu għax naf li hawn xi nsara well-meaning, imma fjakki. Lejna nemmen fl-Ispirtu Santu ta' l-Ispirtu Santu jopera f'ħajtek, rajt fejqan, rajt ħelsin, ħan iċċallenġi għal-Knisja Kattolika kollha sa stess. Int min taħseb li int? Infatti għax jimina xejn qed niċċallenġu. X'mina ġej? Inti mhux lili, inti mhux miegħi tikkompara ruħek ma' Kristu. Il-Knisja Protestanta l-istess ħan iċċallenġihom b'imħabba tal-veri. Ħan iċċallenġa l-Knisja Evanġelika. Let's get closer to home. Kemm hawn il-lejla dawk kollha li qed tisimgħu
U ħatmorru tismaw dal-messaġġ. Fil-knisja, jew fix-xirka, jew fil-għaqda, jew fil-komunità li inti tagħmel parti minna, tara nies jinħelsu, tara nies ifiqu, tara nies ħajjithom tinbidel mibdula bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Darba kien hemm oħt u għalla missa. Qedtilha kienet kattolka bħalma kont jien. Ħadd ma jieħu għalih please. Jekk inti taħseb li qed niżbalja għandek dritt tiċċalenġjani b'imħabba u bil-verità. Imma dal-kliem mhux għal kulħadd, dal-kliem għal min iħobb il-verità. Meta inti taqra l-Vanġeli u taqra l-Atti, kull fejn mar Ġesu, kull fejn marru n-nies ta' Ġesu, bidluh. Kull fejn naraw li Ġesu jmur u l-nies li jmessilhom ħajjithom tara bidla. Mela fejn tara l-Ġesu, tara l-fejqan. Fejn hemm Ġesu, tara l-ħelsien. Fejn hemm Ġesu, tara ħajja trasformata. Għal dawk kollha li tissegwu b'imħabba. Da tarawh. X'jekk le, hemm ċans serju li Ġesu ma jiġix il-Knisja tiegħek. Imma allura bżonn naraw dal-affarijiet biex inkunu ma' Ġesu. Mhux inti ma tiġrix wara dawn l-affarijiet, inti timxi ma' Ġesu, imma meta ikollok inkontru ma' Ġesu Kristu vera ħaj, dawn l-affarijiet jibdew jiġru. Eżatt. Mhux għax inti tiġri wara s-sinjali u l-eġubiet u l-qawwa tal-Ispiritu Santu, ma meta inti timxi ma' Ġesu, huwa da li ħadd esperjenza u di li jagħmilha knisja sopranaturali u ħajja, daw l-affarijiet. Dil-ġimgħa fuq it-televiżjoni u dal-ġimgħa jiena kontru mal-ġimgħa l-oħra, bħallu weekend, kien hemm familja. U morra naraw dil-familja. Dil-familja kienu għadhom mhumiex imwilda minn ġdid, għadhom mhumiex ta' Ġesu, imma huma reliġjużi. U sfortunatament, ovvjament, b'kull rispett, kienu minn background kattolku. U meta jiena saqsejtu, inti titlob lir-raġel għax daw fid-dar tagħhom kellhom id-demonji bdew jaraw ispirti. Qedlu inti titlob għalli iva. Qedlu lil min? Il-Padre Piju, semmi li xi qaddisa jew tnejn oħra, u battilhom hekk ara. Il-Madonna ta' xi partikolari, għax hemm ħafna Madonni, apparti il-Madonna l-kantanta, hemm ħafna kantant Madonni Romani. Ma mhux m'għandi xejn kontra, jiena nħobb il-Marija, għal dawk li intom ġodda, nħobb il-Marija u nonora il-Marija. Imma isimgħuni moħħkom hawn. Qedtillu dal-kliem. Tista' tgħidli dal-qaddis li inti tgħidlu suppost qaddis, iżda ma nafx, imma għajn hemm mod li huwa qaddis, jew patrun. Tista' tgħidli x'għamel għalik? X'għamel għalik? X'għamel għalik? Xejn. B'kull rispett, qedtlu il-Madonna li inti titlob, tista' tgħidli x'għamlet għalik? Xejn. Ġesu x'għamel għalik? Mitalija għalli. Qedtlu prosit. Qedtlu mela l-verità tafa. Qedtlu mela inti titlob ruxmata patriarki u nies u whatever. Qedtlu meta inti daw taf li għalik daw m'għamlu assolutament xejn. Imma taf li Ġesu għalik għamel kollox. Allura inti lek titlob u mhux tab xejn għandek l-ispirti fid-dar tiegħek u hemm saħħta fuq familtek. Għax inti għastaf li qed f'idolatrija, qiegħed f'adulteru spiritwali, għaddawk li inti tismaw u sawa barra, ftakar aħna nissejħu l-arusa ta' Kristu. Jekk l-arusa tmur titqaħħab ma' xi ħadd ieħu. Sorry, tadda dik il-kelma dak li jinskandalizzaw ruħhom faċilment. Għaliex il-poplu tiegħi jiġġarraf minn nuqqas tarfin. Dawk li jagħmlu l-qaddisin, jekk kienu ta' Kristu, imithom fl-eżempju tagħhom. Dak li għamlet Marija, imita fl-eżempju tagħha. Imma Marija li għamlet għalija,
il-qaddisin li għamlu għalihom, Ġesu biss dak li għamel għalik. Ġesu biss jista' jsalvak. Ġesu biss jista' jaħfillek dnubietek. Ġesu biss jista' biss, ħadd iktar. Atti tal-Apostli kapitlu 2. ħana qrawh u mbagħad nitolbu. Nhar l-erba' li ġej, hawnhekk ħajkun hawn servizz speċjali, mhux bħal tas-soltu. Għax intom ħadd tippritkaw, kollha kemm intkom. Nhar l-erba' li ġej ħajkun hawn open mic u tistgħu saqsu li tridu u jiena nirrispondikom. Pray for me. Issa, ma tistax issaqsini meta ħad ispiċċa d-dinja, għax tiġa ma nafx. Pero jekk jalaqlek iċ-ċans, hemmhekk id-dinja spiċċata li. Amen. Pero nhar l-erba', kemm minnkom għandkom mistoqsini. Inti żgur għandek waħda x'għadek kif saqsejti. Kemm minnkom għandkom mistoqsiji. Tixtiequ issaqsuni mistoqsija. Mela, nhar l-erba' jew saqsu ili u jiena nirrispondikom. U hopefully nkun naf il-risposta. Le, nhar l-erba'. Mela, tule, sorry. Alla li, mela, għatidnej. Meta wasal jum il-għajt il-50, huma kienu l-koll flimkien f'post wieħed. Għal dawk li intom Kristjani sewaw, dawk li intom hawnhekk tiġu darba f'Mitt Qamar, dawk li intom qed taraw fuq YouTube u tgħid jiena m'għandi bżonn nimur il-fellowship. Dawk kienu f'post wieħed. ħafna minn nies waħda mill-raġunijiet ma jesperjenzawx il-qawwa tal-Alla għax mhux qed jonaraw il-Alla fl-affarijiet bażiċi. Kollha kienu f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bla tarjieħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U darulhom mill-isna qishom ta' nar li tqasmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Innotaw. X'ħajġilhom minn hawn ftit ieħor. U mtlew il-koll bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bil-sna oħra. Skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom jitkellmu. 1. Meta tesperjenza l-Ispirtu Santu, waħda mill-affarijiet l-ewwel li jinbidlu f'ħajtek hija kif titkellem. Għax jaħtaflek il-żieni. It-tieni, meta jimlik l-Ispirtu Santu, itik lingwa sopranaturali. Lingwa spirituali. Lingwa mhux ta' din id-dinja. Issa f'Ġerusalem kien hemm xi wħud nies twajba, oraj, hawnhekk tara li kien hemm nies madwar in-nazzjonijiet kollha. U daw kollha semaw u raw xi ħaġa. Ġrat. F'passaġġi oħrajn mhux ħadħol il-lejla fid-dettall fiha ma nitkellem għadha folgħod fuqha. Rajn naraw profesiji seħħu meta niżel l-Ispirtu Santu. Naraw tifħil l-Alla. Xi ħaġa oħra. Ngħidilkom għaliex ħafna mill-Kristjani ma jevanġelizzawx? Għax m'għandhomx l-Ispirtu Santu. Għax dak kif l-Ispirtu Santu niżel fuqhom ma wafqux jitkellmu u jxandru fuq Ġesu. X'għandna knejjes minflok fishers of men, keepers of aquariums. Minflok għandna ħafna Kristjani sajjieda, għandna ħafna Kristjani irabbu u jikkollezzjonaw il-ħut tal-akwarium. Għax nibża. Imma waħda mir raġunijiet li inti tibża għax qatt ma esperjenzajt l-Ispirtu Santu. Aħwa, għandi quote inħobb ngħidha di u tgħidlek.
Alla tant ħab lid-dinja li ta' l-ibnu l-Ġesu. Imma Alla tant ħab il-Knisja li ta' l-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu Ġwanni kapitlu 14, vers 19. Ġesu jgħid l-Ispiritu Santu, vers 19 il-qudiem, l-Ispiritu Santu mhuwiex għad-dinja. L-Ispiritu Santu id-dinja ma tistax tarfu u ma tistax tirċivih. Id-dinja tista' biss tirċivi il-Ġesu. Ma once li bniedem jaċċetta lil Ġesu u jagħmlu s-situ salvatur tiegħu, jista' issa jixxennaq għal qawwa, għal preżenza u għal persuna tal-Ispiritu Santu. Amen aħwa? U ħalli nispiċċa dal-waqt. U ngħidilhom dak li. Bħalma tafu bl-Ingliż il-kelma Spiritu Santu hija Holy Spirit. L-Ispiritu Santu ma tistax ikollok ħajja Kristjana mingħajru. Jista' jħallok kollok ħajja reliġjuża, imma ma jistax ikollok ħajja Kristjana. Il-kelma Kristjan tfisser wieħed midluk bl-Ispiritu Santu. Il-kelma antikristjan, taf x'inhu antikrist? Wieħed li jiġi kontra l-Ispiritu Santu. Hemm il-persuna tal-Antikrist u wieħed li huwa kontra Kristu. Fid-dinja jeżistu knejjes, bis-serjetà ngħidilkom, laqqas jafu li qed joperaw taħt l-Antikrist. Għax jiġu kontra l-anointing, id-dilka tal-Ispiritu Santu. Komunità kbira f'Malta Għawdex li tħaddan fiha eluf kbar ta' Maltin u Għawċin li jħobbu l-mulej ħafna. Ma rridx ngħidha ħalli ma waġġar il-ħadd. Meta darba jiena tkellimt ma' wieħed minnhom fuq l-Ispiritu Santu u da mar ikellem il-leader tiegħu. Tafx qallu l-leader tiegħu? Qallu terġax tkellimni fuq id-doni jew fuq l-Ispiritu Santu. Aħwa, mingħajr l-Ispiritu Santu ix-xitan faċilment jopera. Ħanejdikom ħaġa oħra. Mingħajr l-Ispiritu Santu ma tistax qatt toġob l-Alla. Qatt. Għax huwa l-Ispiritu Santu li jarmak bl-Ingliż equip you, bit-Taljan equipiġġare, no? Equipiġġare. Mingħajr l-Ispiritu Santu, għax l-Ispiritu Santu li jarmak. L-Ispiritu Santu li jtik it-twelit minn ġdid. L-Ispiritu Santu li isimgħuni moħħkom hawn. Ġesu huwa ħabib tal-midibin. Sewwa? L-Ispiritu Santu mhuwiex. Nafx, da ħadd ma minnkom qatt ma smajtu għax vera qatt ma smajtu għadi. Oli dek qatt ma smajta. Ġesu huwa ħabib tal-midibin. L-Ispiritu Santu mhuwiex. Jesus is a friend of sinners. Holy Spirit is only a friend of newborn believers. L-Ispiritu Santu Ġesu jgħidlek f'passaġġi diversi fil-Klad Vangeli, jgħidlek l-Ispiritu Santu huwa bħal l-inbit ġdid li ma jistax titfgħu f'dammiġġani qodma. Għax inkella jifqad dammiġġana u l-Ispiritu Sant u l-inbit inħella. Issa, jekk inti ma tkunx imwieled minn ġdid, ma tistax tirċievi l-Ispiritu Santu. Infatti, fit-Testament il-Qadim, meta l-Ispiritu Santu kien jinżel fuq xi ħadd u ma kellhomx id-dilka temporanja magħżul minn Alla, kien joqtolhom. U nemmen li l-mulej irrid li l-poplu tiegħu jixella għall-Ispiritu Santu, għax l-Ispiritu Santu waħda mill-missjoni tiegħu taf x'inhi? Biex lilek iġibek punt fuq l-art, biċċa art fuq din id-dinja, fejn minnek jista' jopera bil-qawwa tiegħu. Imma tkun ikkonsagrat lih. Tkun bniedem iddedikat u konsagrat għal Kristu. Ikkonsagrat fisser li inti vera minn qalbek tajtu ħajtek il-mulej u qed tgħix għalih, mhux għax ma tiżbaljax, għax tista' tiżbalja, ma min
Imma ma taf li għandek l-Ispirtu tal-Alla mhux ħajħallik fi żball żgur għax jikkonvinċik. Imma l-Ispirtu Santu huwa r-risposta għal pajjiżna aħwa. Għal dawk għażiż Kattolċi moħħkom hawn għax injoranza tibrilla f'dal pajjiż jiddispeċini ngħid. Mhux kulħadd imma ħafna. Mhux kulħadd. Meta aħna ngħidu għandna bżonn il-qaddisin, jew aħna ngħidu għandna bżonn il-Madonna biex tidħol għalina u titlob għalina. Tifmunix ħażin, jiena nemmen f'Marija u nħobb il-Marina. Imma d-dottrina li aħna jdu nitolbu bil-fors il-Marija, number one tmur kontra t-talim kollu ta' Ġesu Kristu. Moħkom hawn. Ġesu xqal fi Ġwanni 14. Jien ħammurant il-missier u mhux ħanħallikom il-tima. U jien ħanibatilkom il-lommi, għamin ħanibatilkom lill-Ispirtu Santu. Għaliex ħafna Kattolċi. Imma hu tana l-lommu, għaz vers wieħed men. U l-Ispirtu Santu ta' ħafna Kattolċi, taf x'ismu? Madonna ta' Fatima, Madonna ta' Dottrina, Madonna tal-Unzjata, Madonna ta' ċintura, Madonna tal-Oqda, Madonna tal-Ġebla. Sorry, but I'm not sorry. Jekk inti denju tal-verità, il-verità taħilsek. Għal darboħra, min qed nizzuffjetta b'om Sidi Ġesu, għax om Sidi Ġesu, l-unika darba jitkellmet, l-ewwel qalet ruħi tfaħħar il-komportat mulej u l-ispirtu tiegħi jitenna falla is-Salvatur tiegħi. U t-tieni darba oħra li tkellmet qalet għamlu dak li jgħidilkom hu. Sewwa, u t-tielet darba li xaħat Alla f'Luqa kapitlu 11 vers 27-28 kien hemm mara fil-folla kienet kattolka ferventi u bdiet tajjat imbirek il-sider li dajt u l-ġuf li ġibek u Ġesu qalilha imberkini aktar. Iktar minn ommok. Iva, dawk li jisimgħu l-kelma tal-missieri u jwettquha. Ġesu iħobb l-ommu naturali, għax Alla m'għandux omm. Om tal-ġisem, mhux om tar-ruħ, om tal-ispirtu. Sewwa. Imma Ġesu la tana l-ommu, la tana l-patriarki, u la qaddisi, tana l-Ispirtu Santu. U għanna knejjes fejn bostan Sara, well-meaning, għadhom oppressati bix-xitan għax l-Ispirtu Santu ħallih barra. Amen aħwa. Il-lejla, kawtej li pastor jina nixtieq nesperjenza l-Ispirtu Santu f'ħajti. Nixtieq nibda nsir naf dan l-Ispirtu qaddis. Ma tistax tesperjenza l-Ispirtu Santu jekk int ma titwilidx minn ġdid u ma tmilx ħajtek lejn Ġesu. Jekk trid in-nar talla, trid toffrilek nifsek sagrifiċċju ħaj. Fid-Testament il-qadim li huwa id-del tat-Testament il-ġdid, meta Alla kien jitfa' n-nar għax kienu joffrulu sagrifiċċji. Inti tittejt mulej mhux iktar dak li rridin, mhux iktar dak xi jidillin, imma dak li trid int. U meta tagħmel hekk, Alla jgħamdek bin-nar tal-Ispirtu Santu. U jibda jużak bil-qawwa tiegħu u kull fejn tmur int tiġi s-saltna tiegħu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Hallelujah, amen. Amen. Praise and worship team. Ejja mbaxxu rasna. Ħadtu pjaċi? Amen. Dik kienet kelma mill-Ispiritu. Mhux qed nipprova noffendi għall-iskop biex noffendi. Imma l-verità tiċċallenġjak. Il-verità tiċċallenġjak. Il-verità tiċċallenġjak. Imma l-verità taħilsek ta'. Hija l-verità li taħilsek eżej saħwa. Amen. Ejn nitolbu flimkien. Baxxi rasek. Tkellem mal-mulej. Il-lejla tafu li tiġa Alla għamel xita ta' mirakli u fil-ħelżin u fejqan, tiġa. Fin-naturali jien nħossni patata. Amen. Imma imħabba l-Ispirtu Santu Alla bil-grazzja tiegħu
tkellem mal-mulej stess fejn inti. Trid l-Ispiritu Santu f'ħajtek. Ma bis-serjetà, Taf li hu jridek ħafna. Taf li l-Ispiritu Santu jridek tkun tiegħu. Taf x'affarijiet, taf kemm tista' tagħmel affarijiet kbar għal Alla meta jkollok l-Ispiritu Santu f'ħajtek. Taf li dak kollu li jidher impossibbli fin-natural bl-Ispiritu Santu jsir possibbli. Jiena llum nagħti grazzja lill-mulej u ngħidilkom ħanilkom forsi jkun tgħidu l-pastor il-mulej kif jużah, taf li għalija jien ħossni għadni biss ħanibda. Jiena għadni għalija dak peanuts, għalija għadni qed nikol l-orderf. Għax ma l-Ispiritu Santu dejjem hemm iktar. There's always more. Do you want more? Do you really want more? ħanidikom xi ħaġa naqas tramba. Let the Holy Spirit offend you. Ċiġifieri, pastor? Għax when the Holy Spirit offend you, jfisser qed jaqla l-ħmiex minn ġo fik. Qed jaqla dak li mhux ġej minnu. Let the Holy Spirit offend you. Tinstema naqas tramba. Imma remember when you offend, when you are receiving an offense. All right, huwa xkiel. Imma fl-istessin jekk l-Ispiritu Santu t-joffendini sinjali hemm xi ħaġa ġo fija hemm bżonn tinqala. Qed jiċċallenġa jeli l-mulej. Let the Holy Spirit offend you so that then God will launch you to what He has for your life. Ħalli mbagħad l-Ispiritu Santu jillaunchjak għal dak li Alla għandu għalik. Itlob warajja, poġġi jdek fuq qalbek fejn inti. Baxxu lid-dawl aħwa. Tkellem mal-mulej stess, tkellem mal-Ispiritu tal-Alla. Tkellem mal-Ispiritu Santu. Talk to the Holy Spirit right now. Today is the feast of Pentecost. Illum Pentecoste. Nemmen l-Ispiritu Santu jixaqlu ġisem għaddis. Poplu għaddis. Malta mandi bżon la għaddis u laqas patron ieħor. Manda bżon invażjoni tal-Ispiritu Santu. Ejdi talba warajja fejn inti. Ejdilu minn qalbek fejn inti, ejdilu mulej Ġesu. Grazzi li inti qed taħdem fija. Spiritu Santu. Hawn jien għaddejt tiegħek. Opera fija kif trid int. Dak kollu li mhux ġej minnek. Għaqilhom mulej minn ġo fija. Dak li offendi lilek Spiritu Qaddis joffendi lili. Dak li huwa għażiż u qaddis għalik huwa għażiż għalija. Spiritu Santu, illum nitolbuk bħala l-poplu tiegħek għammet il-Malta Għawdex bl-Ispiritu Qaddis tal-Alla. Kisser dak kollu li mhux ġej minnek għaqilhom mulej. Għaqilhom il-poplu tiegħek, il-Knisja. Għaqilhom minn pajjiżna, dal-pajjiż huwa tiegħek mulej. Mhuwiex tard wisq biex tiġi Pentekoste oħra fuq pajjiżna. Ġib Pentekoste ġdida fuq Malta Għawdex. Ġib Pentekoste ġdida fuq familja tiegħi. Ġib Pentekoste ġdida fuq il-knejjes kollha ta' Malta Għawdex. Ġib Pentekoste ġdida mulej. Fejn hemm id-dnub f'ħajti, dak li nkonxi tiegħu aħfilli. Jekk hemm affarijiet li jiena m'iniex konxi tagħhom, aqlaħħom minn ġofija mulej. Għallimni Spiritu Santu inħobb il-Ġesu qalbi kollha. Għallimni nħobb lill-Missier qalbi kollha. Spiritu Santu, have your way in my life. U aħsilni dak id-dem prezzjuż tal-ħaruf tal-Alla Ġesu Kristu. Mulej birek il-Malta Għawdex. Birek il-poplu kollu li għaw f'dan il-pajjiż. Mulej ħenna l-Malta Għawdex. Ħenna lina,
kenna l-Knisja tiegħek. Ammidna mulej miġdijin bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Ma rridux reliġjon oħra. Ma rridux monument ieħor. Irridu nkunu parti mill-moviment ħaj tal-Ispiritu Santu. Ġesu użani u glorifika ismek f'ħajti. Dan minn qalbi nitolbok illum. Amen u amen. Alleluja. Jekk inti amen għattu ċabċiba lil-mulej. Jekk inti qed talba minn qalbek, il-mulej semek u ħatara l-Ispiritu Santu jopera fik. Kompli xenna għal-mulej. Fej jidħol Ġesu ma jidħol ħadd u xejn iktar. Naf li hemm affarijiet li forsi ġud minnkom jiċċallenġjawkom, imma tajjeb li jiċċallenġjawkom. Għax meta tiġi ċċallenġjat tikber. Jiena rrid niġi ċċallenġjat. Jiena persuna li rrid niġi ċċallenġjat. Mhux bil-ġlied, bil-verità tal-Alla. Mbagħad sta għalija jekk irid nismagħha jew le. Sta għalik jekk inti trid tismagħha jew le. Il-mulej uħobbok għandu pjana l-ħajtek u jrid jagħmel bik trofew tal-qawwa tal-Ispiritu Santu. Narawkom għada fil-ħodu madwar l-10:11. Paċi magħkom ejja u naqdu magħna għada. Għada Pentekoste Sunday. Għada hija l-ħadd ta' Pentekoste. Ejjew.